fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu Verġni. Il-mulej dar magħha u għallimha, ħarisa bħal-ħabba ta' għajnejh, ħalajkla firex ġwen ħajja, ħada għalih refaħħa fuq dirajah, il-mulej waħdu mexxija. Ħuti ejjew narfu ħtijietna sabiex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq dil-Ewkaristija. Namlu għalhekk l-eżami tal-kuxjenza tagħna fil-waqt li nitolbu lil Alla jkollu ħniena minna, jaħfrinna n-nuqqasijiet tagħna u jagħtina li għalli ġej namlu ħilitna kollha biex inwettqu dejjem ir-rieda tiegħu. Noffru dan is-sagrifiċċju b'suffraġġju, anzi b'ringrazzjament lil Madonna ta' Pini. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġini, l-anġeli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla, intħejjejt is-saltna tiegħek għal min umli u żgħir fost il-bnedmin, għamel li b'qalbna qawwija nimxu dejjem fit-triq iċkejkina li wrietna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu biex bit-talb tagħha niġu narawk fil-glorja bla tmiem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġob. Ġob fetaħ fommu, seħet jum twelidu u qabad jgħid: erda għal jum twelidi, għal lejla qal nisser raġel. Għaliex ma mitx fi ħdan ommi, għaliex ma bqajtx fil-ġuf u miet, għaliex laqgħuni irkubtejn, għaliex xidrejn biex nerda. Kieku issa jiem min dut u siket, kont inkun rieqet u mistrieħ ma' slaten mill-kunsillieri tal-art, jew mal-gbarat li bnew mill-ġid il-ħerbiet, u mal-prinċpijiet li kellhom id-deb li mlew djarhom bil-fidda. Għaliex ma kontx bħal rimi moħbi, bħal trabi laqat ma raw id-dawl. Hemm l-ħżiena jedew mill-mewt u għajjin isib il-mistrieħ. Għaliex jingħataw id-dawl lill-imsejken u l-ħajja lil min qalbu kollha mrar. Lil dawk li jixxenqu għall-mewt bla ma tiġihom u jħaffru għalija aktar milli għat-teżor, li jifirħu jaqbżu bil-ferħ joxew meta jsibu il-qabar. Għaliex il-ħajja lil min triqtu magħluqa li Alla għala minn kull naħa. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien: ħasasal it-talba tiegħi għandek mulej. ħatasal it-talba tiegħi għandek mulej. Mulej Alla tiegħi bin-nar jinnajjat, bil-lejl jinnitniet quddiemek. ħatasal it-talba tiegħi għandek, għati widen għat-talba tiegħi flimkien. Għaliex ruħi mimlija bil-hemm lejn il-qabar qed toqrob ħajti, jien magħdud ma' min nieżel fil-ħofra,
sirt qisni bliedem bla saħħa flimkien. Fost il-mejtin u friexi bħal maqtulin minn duda fil-qabar li fihom ma tiftakarx iżjed u mhumiex aktar taħt idejk flimkien. Inti xħetni f'ih il-ħofra, fid-dlamijiet, fil-iħlart, fuq tafas il-illa tiegħek, fuq it-tfajt l-imwieġ kollha tiegħek flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Bin il-bniedem ġej biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal-qotra. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta qoroba leħi żmien li fih kellu jittieħed mid-dinja, Ġesu brida sħiħa dar u telaq lejn Ġerusalemm. U bagħad xi messaġġiera qablu li huma sejrin daħlu f'raħal tas-Sammarija biex iħejjulu fejn joqgħod. Iżda hemmhekk ma laqgħuhx billi hu kien sejjer Ġerusalemm. Meta raw dan, id-dixxiepli Ġakbu Ġwanni qalulu mulej. Trid ngħidu li n-nar jinżel mis-sema u jeqridhom. Iżda hu dar fuqhom, ċanfarhom u marru f'raħal ieħor. Il-kelma tal-mulej. Alla tant ħabna li batinna lill-ibnu biex ikonna l-ħajja u l-ħajja bil-bosta. Mimlijin bil-ferħ inxandru t-tieba tal-mulej magħna fil-waqt li nitolbu ngħidu xerret fuqna mulej it-tieba tiegħek. U Alla missier dawk li jemnu. U Alla missier nitolbuk għal dawk li jemnu. Għamel li l-imamdin fi Kristu jarfu jwasslu messaġġ ta' paċi u tama lil-bnedmin kollha nitolbu. Xerret fuqna mulej it-tieba tiegħek. U Alla li tmexxi l-istorja, għati lill-mexxejja tal-ġnus li jkollhom mal-qalbhom il-kawża tal-fqejr u l-batut billi jsewwu l-inġustizzji u jħaffu l-miġġija ta' saltnatek fid-dinja nitolbu. U Alla tal-faraġġ għejn lil dawk kollha li qegħdin ibatu sabiex isibu l-qawwa tagħhom fl-Ewkaristija, sagrament tal-imħabba ta' Kristu msalla. Nitolbu. Xerret fuqna mulej. U Alla tal-ferħ ħalli aħna wkoll insibu f'din l-Ewkaristija li tammilna l-ġisem ta' Kristu, l-għajn tal-għaqda u s-sliem nitolbu. U Alla kull ma hu tajjeb ġej kollu minnek. Għatililna li ngħixu ta' veri dixxiepli ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Imbierek int mulej, Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu sir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma quddiemek u għandna li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Tad-daf il-mulej minn żunitek, id-dnub tiegħi neħħilek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna winxandru mulej il-kobor tiegħek għal ħwejjeġ tal-għaġeb li jogħġbok tagħmel f'Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, fiċ-ċakon tagħna nitolbuk tilqa' dan is-servizz tagħna kif il-qajt il-merti tagħha bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfaw qlubna l-fuq, niżu ħajl il-mulej Alla tagħna, sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inrodulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb, għax bija terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa id-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħajl kalċi, reġa rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. U miċ-ċakun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koni tolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna ħal ma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjeba u l-ħniena tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem idnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slem nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha s-slem u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Bil-ġisem u d-dem tijek ma tkunx il-kundanna tijek, il-kanħina tijek, kun għalija, il-fejqan, taruħu, il-ġisem. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jendaw kollha li huma mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda ruħi tkun infej. Il-ġisem ta' Kristu ħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu ħarisni għal-ħajja ta' dejjem. If tu algo Cristo
Gloria للمسير للابن وللسبيرتو سانتو. Gloria للمسير للابن وللسبيرتو سانتو. Gloria للمسير للابن وللسبيرتو سانتو. نطلبوا مولاي تقربينا اللي عملنا تخجج فينا ديك المحبة قوية لقنقلت لسانتا تريزا tal-Bambin Ġesu biex tingħata lilek kollha kemm hi u imlietha bix-xewqa li taqla minn għandek il-maħfra għal bnedmin kollha bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna